Lura Malta bħala champion tal-Ewropa f'livell juniors f'dik li hija d-disciplina ta' double trap. It-tiratur żgħir Maltin Nathan-Lee Xwireb rebaħ il-midalja ta' deb waqt il-kampjonati Ewropej tal-isparar illi saru fil-Ġermanja. Frisk minn dan is-suċċess Xwireb sab jistennew l-ajruport rabba u ħbieb tiegħu. Esperjenza oħra huma li kellna bidlunna l-sistema tal-isparar, ma konċet nispara ħafna tajjeb, l-aħħar competition l-isparar ma sparġax hekk tajjeb. Ħdimna mal-coach u ċekkjena x'konna nagħmlu ħażin u rnexxina nagħmlu suċċessi ieħor li kellna. Waqt il-kampjonat Ewropej, Nathan-Lee Xwireb laqat 29 plattina minn 30 plattina fl-ewwel round, waqt li fit-tieni round kompla qaqat 30 plattina minn 30. F'dan il-kampjonat ikkompeta wkoll it-tiratur Malti William Ketkuti iżda sfortunatament m'għaddiex għas-semifinali. L-impenn li jmiss għal Xwireb u Ketkuti ser ikun fil-15 ta' Wissu meta dawn jikkompetu fir-raba' edizzjoni tal-International Double Trap Grand Prix li ser isir f'Malta stess. Intant is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo ferraħ lil Nathan-Lee Xwireb wara s-suċċessi li kiseb u awguralu aktar suċċessi fil-karriera tiegħu, suċċessi illi jagħmlu onur għal pajjiżna.